Floyd, attus rari ta' razza Maine Coon, u wieħed differenti minn dawk il-ħafna li mdorrin naraw fit-toro u djar tagħna ta' kuljum. Dan il-qattus partikolari jiżem madwar 8.3 kg u għandu tul ta' ftit inqas minn metru. Ir-razza ta' Floyd oriġinat fl-Istati Uniti, iżda dan il-qattus ta' razza rari ġie importat mis-sidin tiegħu mill-Italja. F'Marzu tas-sena 2012, fl-ewwel wirja tiegħu fi Vienna, Floyd kien ġie vvutat fost l-aħjar qtates puri imsewwija. Wara dik l-okkażjoni, bdew il-preparamenti sabiex Floyd jipparteċipa fil-kampjonat tal-Assoċjazzjoni tal-Qtates Internazzjonali. F'dan il-perjodu, Floyd żar 11 il-wirja f'diversi pajjiżi fl-Ewropa, fosthom Franza, il-Ġermanja, il-Belġju u l-Olanda. Floyd ikkompeta ma' 1159 qattus ieħor mid-dinja kollha u rnexxielu jikseb titoli differenti fejn anki ġie klassifikat f'livelli għolja. Kif spjegaw is-sidien ta' Floyd lil One News, għalkemm kienet esperjenza sabiħa ħafna li Floyd ħasem f'dawn il-kompetizzjonijiet, fl-istess ħin ma kienitx waħda faċli għalih. Sodisfatta ħafna bis-suċċess ta' Floyd, ma kienitx faċli, avventura li għalina aħna l-Maltin u dejjem insifru biex nagħmluha u li dorna diversi pajjiżi, 10 pajjiżi fl-Ewropa. Ovvjament hemm ħafna nfalut, però s-sitwazzjoni huwa kbir, ma kienx dejjem faċli għaliex dorna fil-xhur tax-xitwa u iltqajna mal-Maltemp kollu, però li kollok qattus li jġib dawn il-titlu għalija li huwa il-baby tiegħi dak huwa l-ewwel prinċipju, sodisfatta immens. Nevis Borg Caligari wkoll spjegat kif is-suċċess ta' Floyd ma kienx ikun possibbli mingħajr dieta li tinkludi nutrizzjoni, bikel ta' kwalità u programm ta' eżerċizzju. Floyd huwa Maine Coon u d-ditta nirrappreżentaw jagħmlu ikel li huwa speċifiku għal Maine Coons. Meta Nevis approċċatna biex ngħinuha biex tipparteċipa f'shows fis-Circuit Ewropew, ħadd tafna l-okkażjoni peress li emminna li l-qattus kellu potenzjal. Allora b'combination ta' ġenetika tal-qattus illi kien promettenti ħafna. U bl-ikel li provdejna lill-qattus kellna winning combination kif jidher fir-riżultati li ħa Floyd tul din is-sena. Is-sidien ta' Floyd spjegaw li bħalissa dan il-qattus straordinarju waqaf milli jipparteċipa f'iżjed kompetizzjonijiet għaliex rebaħ il-premjiet kollha li jistgħu jintrebħu. L-ispettaturi ta' One ħajkunu jistgħu jsegwu l-avventuri ta' Floyd fuq Pink Panther minn Ottubru li ġej.